light of the world, you step down into darkness, opened my eyes, let me see beauty that made this heart adore you, hope of a life spent with you. Here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. King of all days, also highly exalted, glorious in heaven above. Humble you came, to the earth you created, all for love's sake became poor. Here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. I never know how much it costs to see my sin upon the cross. I never know how much it costs to see my sin upon the cross. I never know how much it costs to see my sin upon the cross. I never know how much it costs to see my sin upon the cross. Here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God. Here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God. Here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God. Here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God. Here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God. Here I am to worship.
Oh, come, all ye faithful, joyful and triumphant. Oh, come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him, Christ the Lord. Oh, sing choirs of angels, sing in exaltation, sing all that hear in heaven God's holy word. Give to our Father glory to the highest. Oh, come, let us adore. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him, Christ the Lord. Ninja Ruizara Lapar Verhuleja Amoru Imoru Sabetlihem Hem Iben Allah Farnara Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Spiritu Santu, amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Spiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. U tjeżis nagħlqu dan iż-żmien għażiż tal-miliet, festa kbira, l-festa tal-Magħmudija tal-Mulej, imma mhix biss il-festa tiegħu ma hija wkoll it-tifkira, iċ-ċelebrazzjoni tal-Magħmudija ta' kull wieħed u kull waħda minnha. Biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixraq din il-laqgħa tagħna mal-Mulej, din il-laqgħa tagħna bejnietna, ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna u b'umiltà, b'sinċerità nitolbuh ikollu ħnina minna. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, Mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nofru din l-Ewkaristija għal ruħ Grace Galja u l-irwieħ tal-familji Galja u Abela. Infaħru lil Alla flimkien, billi nkantaw flimkien. Glorja lil Alla fil-oli ta' smewiet. U paċi fl-art l-bnedmin ta' rida tajba, infaħru, inberku, nadurawk, natuġi, inroddu lek ħajra, glorja kbira tijek, mulej Alla sultan tas-sema.
Alla missir li tista kollox. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Mulei ben wahdini Jesu Kristu, mulei Allah, haruf Allah, bin il-Messir, int li tneħid nubit ta' dinja, henna lina, int li tneħid nubit ta' dinja, il-qatab tana, int li jiet fuq il-lemin tal-Messir, henna lina, għalix int waħdek għaddis, int waħdek mulej, int waħdek floli Ġesu Kristu, ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Messir. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, meta Kristu tammet fi xmara Ġordan, l-Ispirtu Santu niżel fuqu u int bleħen setani għarraftna li hu ibnek il-Aziz. Għamel li l-uliet adottivi tiegħek li ħadu twelid ġdid mill-ilma u l-Ispirtu Santu jibqgħu jgħixu sal-aħħar kif joġob lilek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Hekk jgħid il-mulej. Intom li bikom laċċ ejjew għall-ilma. Intom ukoll li m'għandkomx flus. Ejjew ixtru u kulu b'xejn. Inbit u ħalib bla ħlas. Għaliex taħlu fluskom f'dak li mhuwiex ħobs u ġietkom f'dak li ma jxebbax. Isimgħu minni u tiklu tajjeb u ruħkom titpaxxa bi kelbnin. Għatuni widen u wersqu lejja, isimgħu u tieħdu r-ruħ. Nagħmel patt magħkom għal dejjem biex iseħħu l-favuri imwiegħda lil David. Ara, jiena qed xut fost il-ġnus, prinċep u leġislatur fost il-popli. Int ġens li ma tafx bih is-sejjaħ, ġnus li ma jafukx jiġru lejk, minħabba fil-mulej Alla tiegħek, il-Qaddis ta' Iżrael, għax lilek żejjen bil-ġieħ. Fittxu il-mulej sakemm tistgħu issibuh, sejħulu sakemm hu fil-qrib. Ħajħalli triqtu l-midneb u l-bniedem il-ħażin femietu. Ħajerġa' lura għand il-mulej u ħenna lih, għand Alla tagħna, għax hu jaħfer ħafna. Il-femiet tiegħi mhuwiex femietkom,
u t-triqat tiegħi mhumiex triqatkom. Oraklu tal-mulej. Għax daqskemm huma ogħla ismewiet mill-art, daqshekk ieħor huma triqati il fuq minn triqatkom u l-femiet tiegħi mill-femiet tagħkom. Bħalma x-xita u s-silġ jinżlu mis-smewiet u ma jerġgħux lura mnejn ġew bla ma jsaqqu l-art, imma iġelwa tnissel u tnibbet u tagħti ż-żerja min jiżra u l-ħobs il min jiekol. Hekk jiġri minn kelmti. Hija toħroġ minn fommi u ma terġax lura vojta, imma tagħmel dak li jogħġob lili u ttemm dak li nkumbatta tagħmel. Il-kelma tal-mulej. Ir-radda ħajr lill-Alla. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni. Alla s-salvazzjoni tiegħi, jiena nittama u ma jkollix imniex nibża. Għax qawwieti u għanijieti u l-mulej, għalija sar is-salvazzjoni. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni. Roddu ħajl il-mulej, sejħu ismu, għarfu l-ġnus bl-emejjel tiegħu, xandru li jismu huwa fil-għoli. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni. Għannu l-mulej għax għamel ħwejja ġbar, ħajkun dan magħruf mal-art kollha. Aqbeż bil-ferħ għanni int li tagħmmar f'Sion, għax biru f'nofsok il-qaddis ta' Iżrael. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan l-Apostlu. Ħuti. Kull min jemmen li Ġesu l-Messija u mwielet minn Alla. U kull min iħobb lill-Missier, iħobb li min twielet minnu. Min dan nafu li nħobbu lil-Luli Alla, meta nħobbu l-Alla u nagħmlu l-kmandamenti tiegħu. Għax din l-imħabba ta' Alla li nżommu l-kmandamenti tiegħu. U l-kmandamenti tiegħu mhumiex tqal. Għax kull min wielet minn Alla jeleb lid-dinja. Din ir-rebħa fuq id-dinja, il-fidi tagħna. Għax minu dak li jeleb lid-dinja jekk mhux min jemmen li Ġesu u li ben ta' Alla. Dan huwa dak li ġeb l-ilma u d-demm, Ġesu Kristu, mhux bl-ilma biss, iżda bl-ilma u d-demm. U l-Ispirtu u li jixed, għax l-Ispirtu u l-verità. Tlieta huma dawk li jiġdu, l-Ispirtu, l-ilma u d-demm. U t-tlieta jaqblu fix-xhieda tagħhom. Jekk aħna nilqgħu x-xhieda tal-bnedmin, ix-xhieda ta' Alla jaqwa. Din hija x-xhieda li Alla jagħti dwar ibnu. Il-kelma tal-mulej. Ir-radda ħajr lill-Alla jogħġobkom inqum. Sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah to the Lord. Hallelujah. Sing hallelujah. Sing hallelujah. Sing hallelujah to the Lord. Ġwanni ra li l-Ġesuri saqlejħu qal, araw il-ħaruf ta' Alla li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah to the Lord. Hallelujah. Sing hallelujah. Sing hallelujah. Sing hallelujah to the Lord. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġwanni l-Battista kien ixandar u jgħid: ġej warajja min huwa aqwa minni li jien ma jistħoqlix nitbaxxa qudiemu u nħolli l-qfieli tal-qorq tiegħu. Jien għammitkom bl-ilma,
iżda huwa jammitkom bl-Ispirtu Santu. U ġara li f'dawk il-jiem ġie Ġesu minn Nazaret tal-Galilija u tammet minn Ġwanni fil-Ġordan. U minnu fih u tila mill-ilma ras mewit jinfetħu u l-Ispirtu bħal ħamiema nieżel fuqu. U mismewiet instema leħen, inti ibni l-Aziz, fik sibt l-għaxqa tiegħi. Il-kelma tal-mulej. Tifħil lilek Kristu. Il-festa tal-lum, il-festa tal-mamudija tal-mulej, tfakkarna fil-mamudija ta' kull wieħed u kull waħda minna. U kif se ninnutaw din il-mamudija tal-mulej ma kienx okkażjoni, ma kienx ġurnata, ma kienx mument, imma kienet l-istorja kollha ta' ħajtu. Il-Vanġelu jibda l-ewwel qabel kollox billi niltaqgħu ma' Ġwanni l-Battista li jħabbar li warajh aktar x'kien qed jirreferi għal xi ħadd li kien dixxiplu tiegħu. Warajh, ġej warajja, mhux ġej warajja fiżikament, imma ġej warajja Ġesu aktarx li kien dixxiplu ta' Ġwanni l-Battista. Li warajh ġej wieħed li hu aqwa minnu, miexi wieħed warajh li huwa ikbar minnu. U mbagħad il-Vanġelu fit-tieni parti tiegħu jurina l-ġrajja tal-mamudija tal-mulej. Però nixtieq niġbed għall-attenzjoni tagħkom id-deskrizzjoni ta' San Mark. Iġibilna lil Ġesu li jiġi minn Nazaret, jieħu jkollna qudiemna l-mappa ta' Iżrael, nistgħu nifhmu aħjar id-deskrizzjoni ta' San Mark. Jiġi minn Nazaret, Nazaret tinsab in-naħa ta' fuq fil-Galilija, n-naħa ta' fuq ta' Iżrael. Jiġi minn Nazaret tal-Galilija u jitammet minn Ġwanni fil-Ġordan. Għandna jekk tinnutaw għandna moviment nieżel l-isfel. Mela l-ewwel qabel kollox għandna lil Ġesu li jitlaq minn Nazaret minn fuq u jinżel l-isfel lejn il-baħar il-mejjet, lejn il-post fejn kien jgħammet Ġwanni. Mela diġà nieżel l-isfel fl-art ta' Iżrael, imma mhux biss. Nieżel f'dak li jinżel, għax il-kelma Ġordan tfisser dak li jinżel minn fuq għal isfel. Imma mhux biss, jinżel ukoll fl-istess Ġordan, jitammet, jitgħaddas fil-Ġordan. U dan il-moviment minn fuq għal isfel jirrakkonta mhux biss din il-ġrajja imma il-momenti kollha wieħed wara l-ieħor tal-ħajja ta' Ġesu. Sakemm dan il-moviment ta' nżowl jilħaq il-quċċata tiegħu meta? Ġesu fuq is-salib. Ġesu imut fuq is-salib. U allura il-mamudija ta' Ġesu mhix ġurnata, mhix ġrajja, mhix episodju, imma hi l-esperjenza kollha ta' ħajtu. U x'esperjenza jdejn? Esperjenza ta' qotja, esperjenza ta' qadi, esperjenza ta' ġenerożità, esperjenza ta' servizz lil bniedem. U meta jinżel, interessanti għax San Ġwan il-Battista meta jgħammet lil Ġesu, dritt wara ninnutaw li Ġesu jitla mill-ilma. U minnu fih u t-tila mill-ilma, ma ninsewx li l-ilma fl-iskrittura u dejjem sinjal tal-mewt. Meta Ġesu jinżel, meta Ġesu jagħmel dan il-moviment ta' nżowl ħajtu kollha, dakinhar ħajtu tkun tassew ħajja. Dakinhar ħajtu tkun tassew tal-irxuxtati. U dan li jgħod tal-Ġesu, jgħod għal kull wieħed u kull waħda minna tal-għodu. Il-mamudija tagħna mhix episodju ta' darba, mhix ġrajja li noqogħdu naraw fuq ir-ritratti, mhix ġrajja li ġrat 30, 40, 50, 60 ma nafx kemm ilu, imma hija ġrajja li ngħixu kuljum. U kif ngħixuha il-mamudija tagħna? Kif ngħixuha l-mamudija tagħna? Biex ngħixu ta' bnedmin irxuxtati, biex ngħixu ta' bnedmin ħajjin. Ġesu seta' jagħżel diversi modi biex isalva lil bniedem. Ġesu seta' jagħżel diversi stili ta' ħajja, seta' jagħżel diversi professjonijiet Ġesu. Ma ninsewx li huwa l-istess u x'hekk Alla magħmul l-bniedem. Seta' pereżempju ġie u sar imperatur, flok l-imperatur Ruman biex isalva lil bniedem, isalva lid-dinja. Min kien se jżommu lil Ġesu?
milli jidher f'nofsna u jgħid isma' naħseb li dik hija l-aħjar pożizzjoni biex inkun nista' nbiddel l-affarijiet. Jekk inkun l-imperatur. Seta' pereżempju jgħid isma' jażel li jkun il-qassis il-kbir. F'Iżrael, forsi dik kienet l-aħjar pożizzjoni, billi nieħu r-rol tal-qassis il-kbir. U hekk inkun nista' nbiddel il-kult, il-qima, il-mod dak fil-bniedem jirrelata ma' Alla. Seta' pereżempju jażel li jsir bniedem qawwi f'saħħtu biex bl-enerġija tiegħu, bil-qawwa tiegħu, bl-istrateġija tiegħu ikun kapaċi jikkonvinċi lin-nies illi hu ta' min jimxu warajh. Ġesu seta' jażel l-irwol u il-missjoni ta' wieħed li jagħmel leġubijiet. Jagħmel dak li hu straordinarju. Tgħidu li m'għamilx mirakli f'ħajtu, imma l-mirakli li jagħmel Ġesu f'ħajtu ma kellhomx l-iskop illi juru kemm kien f'saħħtu, kemm kien qawwi, kemm kien kbir. Assolutament, mhux dak kien l-iskop. Imma l-iskop tal-miraklu kien bil-maqlub, kien biex juri lill-bniedem, juri lin-nies illi meta jkollhom il-fidi fih jistgħu jibdew imissu xi ftit jagħmlu ftit esperjenza ta' Alla. Dak l-iskop, mhux biex jagħmel, biex ifejjaq, biex jagħmel leġubiet straordinarji, biex kulħadd jibda jammirah, jew kulħadd ipoġġih fuq xi pedestal. Mhux dak l-iskop. Imma l-iskop kien wieħed għas-salvazzjoni tal-bnedmin, għall-ġid tagħna. Biex jikkonvinċina Ġesu illi meta aħna nafdaw, meta din il-kelma li hu jgħidilna aħna nisimgħuha u nħalluha tinżel fil-qalb u naċċettawha, hemmhekk aħna nibdew nagħmlu esperjenza ta' Alla. L-iskop mena mhux tant illi il-grazzi li jkollna bżonn naqalhom kollha. Il-problemi li jkollna nsolvuhom kollha, mhux dak l-iskop tal-mirakli. Imma l-iskop tal-mirakli jew li aħna narfu, li aħna nifhmu illi l-kelma ta' Ġesu hi l-kelma tal-missier. Illi meta aħna nimxu wara Ġesu se niltaqgħu mal-missier. Għax forsi dak hu l-ikbar, dak hu l-aħjar, dak hu l-miraklu li verament għandna bżonn li aħna niltaqgħu tassew mal-missier. U allura dan kien l-iskop. Dan kien l-iskop tal-email straordinarju li kien jagħmel Ġesu f'ħajtu. Imma Ġesu ma jażel l-ebda stil minn dawn, l-ebda stil ta' poter, l-ebda stil ta' xi intelligenza straordinarja jew ta' xi strateġija partikolari, le. Ġesu jażel li jgħix fid-dinja, li jiġi fid-dinja u jgħix mhux biss bħal wieħed minna imma ta' għaddej tal-bniedem, ta' għaddej tagħna. U din hi l-magħmudija. Proprju fil-magħmudija Ġesu jażel dan l-istil ta' ħajja. Ma kellux bżonn jitgħammed Ġesu. Imma jażel dan l-istil ta' ħajja proprju fil-mument li fih jinżel fl-ilma. Għalli ma raġuni biex aħna narfu illi jekk aħna rridu nkunu dixxipli tiegħu m'hemmx triq oħra, m'hemmx mod ieħor. Ħlief din it-triq tal-inżul, ħlief din it-triq tal-umiltà, din it-triq tal-kenosi. It-triq illi fija nitbaxxew biex naqdu lil xulxejn, biex inkunu għaddejja ta' xulxejn, bil-limiti u d-difetti kollha li għandna, min m'għandux difetti. Min kultant ma jgħajjiex, jaqdi u jservi. Min kultant ma jħoxx il-pressjoni, ir-rabja, min kultant ma jħoxx id-dufija tiegħu titla' fil-wiċċ. Ma jimpurtax, propju din id-dufija stess tagħna, dawn il-ħtijiet stess tagħna, dawn id-dnubiet stess tagħna jagħmlu parti minn din l-umiltà. Kemm hi xena sabiħa, kemm hi xena sabiħa ta' Ġesu li jitħallat mal-mitinbin. Kemm hi xena sabiħa. Ix-xena tal-Vanġelu tal-lum ma ninsewx illi Ġwanni kienu jmorru jitamdu għandu l-mitinbin bħala sinjal, il-magħmudija kienet sempliċement sinjal estern, ma kienet tħalli ebda effett veru fil-qalb. Imma dan kien sinjal illi l-bniedem li jersaq li jitgħammet kellu x-xewqa, kellu r-rieda illi jikkonverti. Kienet xi ħaġa tiddependi iktar mill-inizjattiva personali, mir-rieda ta' dak li jkun. Illi importanti fil-ħajja tagħna. Imma aħna nafu li l-magħmudija tagħna iktar minn hekk. Wisq iktar mir-rieda, mill-intenzjoni u mill-inizjattiva li nieħu jien jew li ħadu l-ġenituri tiegħi meta għamduni. Imma din ix-xena ta' Ġesu flimkien mal-mitinbejn turina l-istil ta' Alla. Alla li ma jibżax mill-midneb. Anzi, jitħallat miegħu mal-midneb u jitħawwat mal-mitinbejn, inħawduh mal-mitinbejn lil Ġesu. Tant li u l-istess istituzzjoni ta' reliġjon ġudajka li Ġesu tant gerfxitu
mal-mitinbejn, mal-kriminali, illi spiċċat biex ikkundannatu. Spiċċat biex uxek tagħtu il-kundanna tas-salib. Propju għax ħawditu mal-mitinbejn, għax dan bniedem ħażin. Interessanti ta' dan il-moviment ta' Alla. Interessanti kif Alla jitratta jiddirja magħna mitinbejn. Bħalli kieku jrid jgħidilna isma' toqgħodux tiddistingwu jista' bejn tajbin u ħżiena ta'. Timlewx raskom, timlix rasek ta' jgħid jgħidli li inti aħjar minn ħaddieħor. Timlix anzi, jekk inti aħjar minn ħaddieħor aktarx li mhux se ssibni ħdejk, mhux se ssibni miegħek. Jekk inti tħossok bħal ħaddieħor, tħossok midne bħal ħaddieħor, hemmhekk tista' tagħmel esperjenza vera tal-ħniena. Ekku aħna u xek l-ewwel wieħed jien ta' l-ewwel wieħed jien. Aħna qarana il-ħin kollu nfajru l-ġudizzji lejn dak, lejn dik, lejn l-ieħor, lejn l-oħra. U sejrin il-ħin kollu niddistingwu bejni u bejn dak, bejni u bejn l-oħrajn. Waqt li nafu li u xek dan il-moviment ta' Alla li jitħallat magħna, li jsir wieħed minna. Alla li jipprova jisalvana propju fis-sitwazzjoni tagħna, jurina li Alla mhux talli ma jibżax mill-midneb. Mhux talli ma jibżax minnu l-midneb, imma talli jitħallat miegħu biex jgħinu jintrefa', biex jerfgħu mill-ilma, biex jerfgħu mill-ilma ta' dnob, jerfgħu mill-ilma maħmowġ, biex jerfana miegħu. Imma jerfana kif? Jerfana mhux biex inħossuna perfetti jew puri le. Tafu kif jerfana Ġesu? Jerfana billi u xek. Inkunu kapaċi noqogħdu ftit miegħu fuq is-salib. Jerfana billi jagħtina l-qawwa tal-Ispirtu tiegħu b'tali mod li nkunu nistgħu inħobbu iżjed, nkunu kapaċi iktar nagħtu ħajjitna. B'dan il-mod jerfana Ġesu. Ġifieri mhux jerfana billi moralment insiru iktar perfetti u nsiru aħjar, mhux dak l-iskop tiegħu. L-iskop ta' Ġesu proprju wieħed u wieħed li aħna nikbru fl-imħabba ta' xulxejn. Għalhekk ġie biex jagħti ħajtu u jagħti ħajtu bil-kotra. Hekk jew nitolbu lil Mulej f'din-Ewkaristija biex kompli jsaħħaħna fl-umiltà tiegħu. Qegħdin niċċelebraw issa anki issa stess l-umiltà ta' Alla propju illi jiġi għandna, isir wieħed minna, jitwaħħad magħna, isir is-sosten tagħna, ikel għalina fil-ħobs u fl-imbejt. Jew nitolbuh lil Mulej biex jagħtina l-qawwa tal-Ispirtu tiegħu, dik il-qawwa li rċevejna fil-Mamudija, dan hu l-Ispirtu li rċevejna fil-Mamudija. Mhux spirtu ta' poter, mhux spirtu ta' perfezzjoni, aħna perfetti aħjar minn ħaddieħor, moralment mhux hekk, mhux dak. Mhux dak. Imma proprju l-ispirtu tal-umiltà, l-ispirtu tal-qadi, l-ispirtu tal-imħabba vera lejn xulxejn, l-ispirtu tal-paċenzja b'xulxejn, l-ispirtu anki tal-aċċettazzjoni tad-djufijiet ta' xulxejn. U żgur illi il-Mamudija tagħna jekk ngħixuha b'dan il-mod mhux biss tagħmilna aħjar bħala Kristjani, imma tagħtina mod ġdejd ta' kif ngħixu bħala bnedmin. Inkunu tassew ngħixu bħala uliet il-missier u waħwa ta' xulxejn. Issa l-lum ser nagħmlu flimkien it-tixtieq tal-wedit tal-Mamudija tagħna. Nistgħu nqumu bil-wieqfa. Ħuti Eżis, ejjew imqanqlin mill-fidi tagħna, inkunu lesti li niftakru fil-Mamudija tagħna, niċħdu l-idnub u nistqarru l-fidi f'Ġesu li l-fidi tal-Knisja li fija il-ġenituri tagħna għamduna. Jekk issa nirrispondu flimkien iva niċħad. Tiċħdu lix-xitan, Iva niċħad. tiċħdu l-emil kollu tiegħu, Iva niċħad. tiċħdu it-tlellix fieraħ kollu tiegħu. Iva niċħad. Issa konsapevolezza ngħidu iva nemmen. Temnu intom falla l-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art. Iva nemmen. Temnu f'Ġesu Kristu ibnu l-waħdini u sidna li twilet minn Marija Verġni bata miet difnoħ minn bejn l-imwiet u qiegħed fil-lemin tal-missier. Iva nemmen. Temnu fl-Ispirtu Santu, fil-Knisja Mqazza Kattolika, fix-xirka tal-Qaddisejn, fil-maħfra tad-dnubiet, fil-qawma tal-imwiet u fil-ħajja ta' dejjem. Iva nemmen. Din hi l-fidi tagħna, il-fidi li aħna msejħin ngħixu, il-fidi li bija il-Mulej jagħtina il-ħajja ta' dejjem. Amen.
Stgħu noqogħdu bil-qiegħda komplu l-Ewkaristija. Għad kont taf li Alla jħobbok int min int. Għad kont taf li Alla jridek int kif int. Ħafna qabel ma twelidt diġà int kont intażilt, diġà ismek u imnaqqax f'isma wieħed. Għad kont taf li Alla jħobbok int kif int. Taqtax qalbek jekk xi drabi nupa milt. Għax huwa dejjem jistennik illi lejh iddur jekk trid sabiex qalbek jerġa' jimla b'ferħ mill-ġdid. Dħol fina u spirtu qannis. Idħol fija u spirtu qaddis. Fittex ammar ġewwa fija, qawwini bit-tama mulej. Qawwini bit-tama imlili bl-imħabba. Ġenninni f'imħabtek mulej, ġenninni f'imħabtek mulej. Idħol fija u spirtu qaddis. Fittex ammar ġewwa fija, qawwini bit-tama mulej. Qawwini bit-tama imlili bl-imħabba. Ġenninni f'imħabtek mulej, ġenninni f'imħabtek mulej. Ġenninni f'imħabtek mulej, ġenninni f'imħabtek mulej. Ġenninni f'imħabtek mulej. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Ilqa' mulej dawn id-doni li aħna qegħdin noffrulek brat ta' ħajr tal-li urejtna lil ibnek il-għażiż. Għamel li din l-offerta tal-fidili tiegħek tinbidel fis-sagrifiċċju tal-istess ibnek li joġbu jħenna lina u jneħħi d-nubiet tad-dinja u li jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfewhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Int fissirt b'sinjali tal-għaġeb il-misteru tal-ħasil ġdid fix-xmara tal-Ġordan. U semmajt leħnek mis-sema biex il-bnedmin kollha jemnu li l-verb tiegħek għammar fostna. U bl-Ispirtu Santu li niżel fuq u f'sura li tidher bħal ħamiema, kulħadd jaraf li inti konsagrajt b'żejt ta' ferħ lil Kristu l-qaddej tiegħek u battu jxandar il-bxara tajba lil foqra. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla jeda jintennu lil-kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, jismawitu l-art, mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tasmaw. Imbirak minn ġej fisem il-mulej. Osanna fl-oli tasmaw. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħajl ħobs, ratti l-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan,
għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Ekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' ratti l-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tat-tnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Nixteħtu fl-art bil-qima, nixteħtu fl-art bil-qima, nixteħtu fl-art bil-qima. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċa kontana li tolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqaf fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku miegħi għaddejtijek mingħajr ma jistħoqli ma l-Isqof Charles, l-Isqof Joe, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddija tiegħek Grace Gallia u l-irwieħ tal-familji Gallia u Abela li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxuxtaw għal ħajja. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli, il-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-magħmudija tfakkarna li aħna aħwa ta' xulxejn u li Alla hu missierna. U għalhekk din it-talba li ser nitolbu flimkien hi t-talba l-iktar adattata għalina l-ulied, hi t-talba tal-Iben il-Kbir, it-talba ta' Ġesu. Ejjew f'din it-talba, mhux biss narfu u nifhmu x'aħna ngħidu, imma wkoll nitolbu lil mulej biex jgħinna fil-ħajja tagħna inħossu u nwettqu dak li aħna ser nitolbuh bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħu. Inkantaw flimkien. Missierna illi jent fis-sema ikun inqaddes ismek. Tiġi sart nagħtek ikun dak li trid int, kif is-sema hekk dak l-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina int illum, aħfrilna nubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrid iżda ħrisna mid-deni, missierna li inti tismawi, missierna li inti tismawi. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet.
aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi. Tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-paċi magħkom. Ejjew ngħidu flimkien u bil-qalb ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu Ġesu li jerfa' fuqu il-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mstidna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħolix jidħol taħt is-saqaf tiegħi. Stejt kelma waħda. U ruħi tkun infejn. Tlu f'ħsibijieti fiskiet tad-dlam tal-lejl u l-isbaħħin li ngħaddi nitħaddet mal-mulej. Hawn jien ninsab ja sidi il-lejla jiena u int smajt leħnek isejjaħli irridek int kif int nistqar li jiena midneb dan kollu tafu int u xorta għadek tgħidli irridek int kif int. Naf kemm tuġa l-qalb meta dlam tal-lejl inissel dan xewqat ma qatt trid tinsa li hemm fuq xi ħadd li veru jħobb jixxotta id-demat ma tibqax id-disprat u kompla jgħid li sidi tibżax mill-umiltà qed nieħu gost tkellimni bil-qalb b'sinċerità. Li qed taqlek diġà irfajtu jien qis li ma taqtax qalbek ma rridx narak ħosbien tinsiex li l-akbar għadu ifesfes bla waqfien Rrid jaqtalek qalbek ta' kemm inħobbok jien naf kemm tuġa l-qalb meta dlam tal-lejl inissel dan xewqat
ma qadrit tinsa li hemm fuq xi ħadd li veru jħobb jixxotta id-dema ma tibqax id-disprat mitlu fi ħsibijieti fiskiet tad-dlam tal-lejl u l-izbaħħi li ngħaddi nitħaddet mal-mulejl hawn jien ninsab ja sidi il-lejla jiena u int smajt leħnek isejjaħli irridek int kif int nistqar li jiena midneb dan kollu tafu int u xorta għadek tgħidli irridek int kif int u kompla jgħidli sidi tibżax mill-umiltà qed nieħu gost kellimni mill-qalb b'sinċerità dak illi qed itaqlek diġà rfajtu jien qis li ma taqtax qalbek ma rridx narak ħosbin tinsiex li l-akbar għadu ifesfes bla waqfien u jrid jaqtalek qalbek ta' kemm inħobbok jien naf kemm tuġa l-qalb meta d-dlam tal-lejl inizzel tant xewqat ma qadrit tinsa li hemm fuq xi ħadd li veru jħobb jixxotta id-demat ma tibqax id-disprat kull meta tuġa l-qalb meta d-dlam tal-lejl inizzel tant xewqat ma qadrit tinsa li hemm fuq xi ħadd li veru jħobb jixxotta id-demat ma tibqax id-disprat kull meta tuġa u li bentalla sar bniedem. Glorja lil Missier u lil Liben u lil Ispirtu Santu. Nitolbu. Aħna tqarbinna mulej bid-doni qaddisa li joġbok tatina. Fiċ-ċokontana nitolbu l-ħnina tiegħek biex nisimgħu bil-qalb lil ibnek il-waħdini. Ħalli nistgħu nissejħu wliedek u nkunu hekk tassew bi Kristu Sidna. Nixtieq minn qalbi nirringrazzja lil dawk kollha li b'xi mod jew bieħor taw semhom, naf li hawn ħafna u ħafna minnkom qegħdin hawnhekk fil-Knisja, taw semhom biex inkunu nistgħu nagħmlu ċelebrazzjonijiet tal-miliet, tal-avvent, in-novena tal-miliet u l-miliet u dawn il-ġranet kif jixraq lil Alla u kif jixraq lilna.
Jew nitolbu lil mulej biex dawn iċ-ċelebrazzjoni tiservuna ħalli nitħeġġu iktar kull wieħed u kull waħda minna biex insiru dixxiepli dejjem iktar awtentiċi, iktar veri tiegħu. Illejla jkollna l-aħħar lezzjo divina fis-serje ta' dan iż-żmien tal-miliet fit-8 hekk huwa wieħed mis-siltiet tal-Vanġeli verament sbieħ, il-Vanġelu tal-lum tal-Magħmudija tal-Mulej. Hekk għal dawk li jixtiequ fit-8 niltaqgħu hawnhekk u nagħmlu din ir-riflessjoni u dan it-talb fuq il-Vanġelu li smajna llum. Il-Mulej magħkom. Iberikkom, iħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Il-ġurnata tajba. Lilek ukoll. Et jinfirex mal-widin leħen ranġli ta' smewit anja ħelwaran ta' fer edha tfawwar għal-plonjiet. Gloria